Skont stqarrija maħruġa mill-kumpanija Liquigas, ċilindru ta' 12 kilo matul Jannar li ġej se jinbigħ għal 19.50 euro u 10 ċentesmu inqas minn kemm kienet jinbigħ matul dan ix-xahar. Min-naħa l-oħra, ċilindru ta' 15 kilo matul Jannar se jinbigħ għal 24 euro u 40 ċentesmu, euro u 40 ċentesmu inqas minn kemm kienet jinbigħ matul dan ix-xahar. L-istqarrija tal-Liquigas iżda ma tagħmel ebda referenza għal kemm kien il-prezz taċ-ċilindri f'Jannar ta' din is-sena biex ikun jista' jsir paragun dwar kemm olew jew roħsu fuq medda ta' sena sħiħa. Fil-fatt jirriżulta li fuq medda ta' sena il-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass se jkunu olew bejn 2.9 euro u 7 euro u 60 ċentesmu. ċilindru tal-10 kilo f'sena biss se jkun ola b'2 euro u 50 ċentesmu. ċilindru ta' 12 kilo li jintuża l-iktar mill-familji bejn Jannar li għadda u Jannar li ġej se jkun ola bi 3 euro. ċilindri ta' 15 kilo se jkun ola bi 3 euro u 70 ċentesmu. Min-naħa l-oħra ċilindru tal-25 kilo li jintuża l-iktar mill-lukandi u l-industrija fuq medda ta' sena biss se jkun ola b'7 euro u 60 ċentesmu.